Meta tkellem dwar il-kontroversja l-permess ta' bini ta' villa f'Tamuxi fil-Qala, l-għada li l-iżviluppatur Awċi Joseph Portelli qal li se jirrinunzja l-permess, il-Prim Ministru Joseph Muscat b'ton ċar qal li kienet deċiżjoni li ma setax jifhimha. Fl-istess ħin tenna l-bżonn li tinbidel il-politika relatata. Hija deċiżjoni li ħafna nies, ġustament ngħid jien l-ewwel wieħed, ma fimtix. Ma fimtix, mbagħad rajt dħalt iktar fid-dettall dwarha, mhux għaliex kienet skorretta teknikament jew legalment. Għaliex kif qed nifhem jien u kif rajtu ngħatajt id-dettalji, il-mod ta' kif ħareġ il-permess kien wieħed skont ir-regoli. Il-mexxej Laburista żied li fil-fema tiegħu l-awtorità kienet insensittiva fil-mod kif ħareġ dan il-permess. Dr. Muscat spjega kif il-Ministru responsabbli kien talab li tinbidel din il-politika aktar minn sena u nofs ilu u internament fih dan l-awtorità kienu ilhom isru laqat b'rappreżentanti tal-oppożizzjoni waqdiet mhux governattivi għal dawn l-aħħar sena u nofs. Il-Prim Ministru semma kif xarilu l-Ministru bat formalment skont il-liġi biex tinbidel din il-politika. Sostna kif l-awtoritajiet regolatorji minkejja li huma autonomi mill-Gvern iridu jieħdu talima li hemm sensibilità politika, ambjentali u ċivika. Meta jkollok awtorità indipendenti, rridu nirrikonoxxu bħala Gvern, fil-waqt l-awtorità qed tagħmel id-deċiżjonijiet mod indipendenti għal rasa, fl-aħħar mill-aħħar xorta l-Gvern jieħed. Aħna mhux neħduha kontra l-poplu rridu, nifhmu lill-poplu il-ħin kollu meta jsir. Dr. Muscat spjega kif ġustament tkellmu diversi entitajiet fuq dan il-każ, fosthom il-Knisja. F'dan kollu il-Knisja u l-Istat għandhom ruoli mhux kontra xulxin imma komplementari. Il-Prim Ministru żvela kif tkellem mal-Arċisqof fejn wera li l-Knisja ma kienx soda biżejjed ma min ixerret il-mibeda. Il-Knisja tagħmel sewa li titkellem fuq l-ambjent. Nittama li l-Knisja titkellem ukoll fuq minn fostla qed jiżra mibeda kontra persuni oħra minn barra. U hekk kif sema l-Arċisqof il-mexxej Laburista Rad Luħajr għal ġest li jagħmel is-Sibt, meta birek il-parti miċ-ċimiterju tal-Addolorata li mhijiex konsagrata, magħrufa bħala l-Miżbla. Nirrikonoxxu dan il-att kuraġġuż, it-tieni nett li nirringrazzjah ta' dan l-att kuraġġuż u t-tielet nett li nkunu aħna li dejjem noħorġu li tal-ħbiberija. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-Progress Fawdex fejn l-ekonomija qed tikber b'ritmu aktar maġġel minn ta' Malta. Refera l-proġett tal-mina u l-fatt li wara li Adrian Delija vota favorija fil-Parlament, issa l-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid li jrid jara x'in il-pożizzjoni tiegħu. Dik hija deċiżjoni li l-poplu ħa f'elezzjoni ġenerali u deċiżjoni li aħna ħankunu qegħdin nimplementaw. Finalment, il-Prim Ministru sostna li l-poplu jaf li l-problemi li kienu jeżistu solvihom dan il-Gvern u iktar minn hekk jaf li l-problemi tal-lum ukoll jista' jsolvihom dan il-Gvern biex inkomplu nikbru flimkien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.